Merħba tfal! Illum se mmorru post verament speċjali. Imma qabel ma nibdew, nixtieqkom tgħinuni ftit. Nixtieqkom tgħiduli fejn nistgħu niltaqgħu ma' dawn il-karattri. Tfal, fejn nistgħu immorru biex niltaqgħu ma' buffu? Jew inkella ma' l-akrobatiċi. Qed taħsbu ftit tfal. Nixtieqkom tgħiduli fejn nistgħu immorru biex niltaqgħu ma' saħħara li ħatamlilna ħafna maġija. Aħsbu ftit tfal. Iva, ftit minnkom tajtu, illum se mmorru saċ-Ċirklu. Dan ktieb inkiteb minn Patricia Bondin, diżinji ta' Matthew Stroud. Ejjew ħannaraw. Toni kien ħabib ta' kulħadd. U kien iħossu fis-seba' sema meta jkun ma' ommu. Darba waħda tagħtu sorpriża. Ħadditu Iċ-Ċirklu. Kemm ferraħ Toni kif ra it-tinda taċ-Ċirklu kollha mixawla botos ikkuluriti, qishom stilel imxerdin ma' kull imkien. U xi ngħidu għall-bnadar iperpru fiż-żiffa ħelwa ta' filgħaxija. Toni ma qalax għajnejh minn fuq l-akrobatiċi jisfnu u jinbarmu mad-daqq tal-mużika. Is-summa jħares lejhom, jollu l-tfajla timbaram u ddur bħeffa liema bħala. Toni tpaxxa jara il-buffu Brombos imlibbes kollu kuluri. Tajt kemm ċab Toni meta raħ jilab l-ewwel bit-tnejn u mbagħad bit-tliet blalen jgħollihom u jilqagħhom mingħajr ma jwaqqa l-ebda wieħed minnhom. Lanqas laħaq spiċċa l-buffu Brombos li ma ħarġitx is-saħħara Fessudina li kienet libsa kollha mura stilel u djamantini eleqqu u jamxu l-għajnejn. Fessudina bdiet iddawwar il-bastun imsaħħar. Minnu ħarġu jtiru stilel ta' kull daqs, kbar u żgħar u ta' kull lewn, ħodor, sofor, ħomor u blu. Bdiet tisfen u ddur u ddawwar il-bastun imsaħħar u fradda ta' salib li stilel taru ma' kull imkien. Meta Fessudina faqqat il-bastun imsaħħar ma' kappell iswed, bum, bam, ban, minn dan il-kappell ħareġ fenek żgħir sufi. Iċ-ċabċib tant żdied li kien qisu rat u ħonoq it-tinda taċ-Ċirklu. Imdendla ma' għonqu il-fenek kellu żigarella kollha qlub. Qlub ċkejknin u imdaqsin ta' kull lewn, ileqqu u jilelxu u swix dawn taru u komplew isebħu Iċ-Ċirklu. Xlejla sabiħa kienet għal Toni, ma setax jala għajn majn dak il-lejl. Toni beda jaħseb biss fuq il-buffu Brombos u dawk il-blalen iduru ma dejh madwar rasu iduru u Fessudina tleq
iddur żugraga. L-għada filgħodu kien is-sibt u Toni kien ġo kamartu jilgħab bil-bloks. Qabad il-bloks li kienu kwadri u beda jipprova jgħollihom bħall-buffu Brombos. Imma ma setax. Qabad dawk nofs tont, ipprova għal darba, darbtejn, 3, imma kien kollu ta' xejn. Imbagħad ipprova bil-bloks forma ta' dijamant. U mhux talli ma setax jgħollihom u jaqbadhom bħall-buffu, talli weġġa' idejh. Ta' xejn ipprova. U kif kienet jħossu Toni hawnhekk tfal? Kuntent jew naqra mdejjaq? Fid-daqqa u l-ħin Toni ġietu idea marġab il-blalen tondi u beda jgħollihom. L-ewwel wieħed, imbagħad 2, imbagħad 3. Għalkemm waqgħulu kemm il-darba, induna li seta jgħollihom bħall-Brombos. Kemm feraħ, kemm għajjat, għax sa fl-aħħar kellu l-ħila jilgħab bil-blalen bħall-buffu u beda jitħarreġ kull jum wara l-iskola u irnexxielu. Għadda żmien u fl-iskola kien hemm kompetizzjoni tat-talenti. It-tfal li ħadu sehem telgħu wieħed fuq il-palk, min idoqq xi strument, min ikanta u min jisfen. U intkom tfal x'taħsbu? Taqtaw x'kien tela jagħmel Toni? Iva, ekku, Toni tela bil-blalen. Kien imiss lil Toni, bla ebda mistħija jew biża', Toni beda jilgħab bil-blalen bħall-buffu Brombos. Kemm ċabċpulu, ma waqqax wieħed, kemm kien gburi Toni li irnexxielu. Toni tant mar tajjeb li rebaħ il-kompetizzjoni u der fuq it-televiżjoni il-ħadd ta' wara. Mur obsor li ħarġa saċ-ċirklu kellha tiswielu daqshekk tajjeb lil Toni. Tistgħu taħsbu ommu kemm ferħet x'inratu kuntent bih innifsu. Intkom x'taħsbu tfal? Tfal, nispera li jogħġbitkom din l-istorja. Issa nixtieq insaqsikom xi ftit mistoqsijiet. Mela, l-ewwel mistoqsija. Immaġina li int kont is-saħħara Fessudina. X'tip ta' maġija kont tagħmel? Aħsbu ftit fuq tfal. Tajjeb wisq. Tfal, liema karattru laqtek l-aktar minn dan il-ktieb? U għaliex? Tfal, liema parti mill-istorja oġbitek l-aktar? Għaliex taħsbu? U l-aħħar mistoqsija, kieku int, kif kont tispiċċa l-istorja? Mela tfal, issa ħanurikom xi ħaġa li jistgħu tagħmlu mal-ġenituri tagħkom jew xi adulti. Mela, hawnhekk għamilt xi ħaġa vera sempliċi. Għamilt xogħol tal-idej bi platt tal-karti. Ara kemm ħelu tfal. Joġobkom? Mela ħanurikom kif sar dan. Ħanpoġġu l-affarijiet hawn li xulxin ħatarawhom sew. U għandna għajn oħra hawnhekk. Hemm huma. Mela tfal, kull ma għandkom bżonn huwa platt tal-karti,
tagħmlu is-sinjali hekk kif huma daw, sempliċi, ma jistgħu tikkumplikaw ruħkom. Parajnej, tistgħu intkom tixtru minn dawn jew inkella tpinġuhom intkom stess. Tip ta' żigarella minn dawk li nsibu għall-pasti jew dawk li norbtu r-rigali minnhom. Taqtaw ftit, tistgħu tagħmlu kuluri oħrajn u torbtu għoqda hawn fin-nofs u twaħħluha bħala xar għall-buffu. Għandkom bżonn ukoll forma triangolari ta' xi kartonċina jew karta daqsxejn kulurita u twaħħlu l-affarijiet li tridu intkom. Tistgħu twaħħlu buttuni, twaħħlu daw il-pompoms jew stilel li tridu intkom. M'hemmx fejn jiġi eżatt bħal dan. Tajjeb wisq. U sa fl-aħħar għandkom bżonn bużżieqa. Din il-bużżieqa twaħħluha, tagħmlu toqba fin-nofs tal-platt u torbtuha ara kemm is-sempliċi tfal hawnhekk għax il-buffu tagħna għandu daqsxejn imnieħru kbir. X'taħsbu tfal? Ħa tipprovawha din? Mela tfal, għallum daqshekk, nispera nerġgħu nintaqgħu magħkom. Għalissa saħħa.